Il-plastik insibuh kullum kien huwa speċjalment viżibbli fuq il-bajjiet bir-ramel, iżda l-biċċa kbira tal-plastics ma jiddegradawx u minflok jifframmentaw bil-mod f'partiċelli iżgħar imsejħa microplastics u nanoplastics. Dawn huma taħsara kemm għall-ambjent kif ukoll għas-saħħa tal-bniedem u ta' ħlejja oħrajn. Dan u aktar kienu suġġetti ta' diskussjoni ma' diversi studenti minn skejjel differenti fiċ-Ċentru Interattiv tax-Xjenza l-Esplora u li fiha ġiet imnedija Lab Andromeda. L-app li ġiet żviluppata permezz ta' fondi Ewropej ta' l-użu tax-xjenza mal-intelligenza artifiċjali sabiex tippermetti r-rappurtar u l-irkupru tal-microplastics mill-bajjiet min-nies. B'hekk wieħed se jkun jista' jassisti kemm fl-isforzi relatati mar-riċerka kif ukoll fil-ħarsien tal-ibħra u fil-ġestjoni tal-bajjiet. Il-professur Alan Dejdun, biologu tal-baħar u l-ambaxxatur ta' Malta għall-Oċeani, għen fl-iżvilupp tal-app Andromeda. Huwa spjega li permezz tal-app kulħadd se jkollu l-opportunità li jiġbor il-microplastic minn fuq żewġ bajjiet differenti. Dak li jkun fuq żewġ bajjiet f'Malta f'da s-sajf, jiġifieri Golden Bay, il-bajja tal-Mixquq u anke l-Għadira, dak li jkun ħajkun jista' jmur fuq il-Beat Supervisors tajjeb tal-MTA tal-Malta Tourism Authority li qed jikkollaboraw magħna wkoll f'dal proġett. Titolbu biex tipparteċipa jtik basket li fih ikun hemm lodda kollha, bħal pereżempju skwerra, tajjeb ħajkun hemm marbil, ħajkun hemm kazzola u jurik eżatt kif tagħmilha l-biċċa xogħol. Il-professur Dejdun spjega li wara li tkun użajt l-għodot tieħu ritratt tal-microplastic u ttellaw fuq l-app. Din l-app wara tagħtik informazzjoni dwar dawn il-microplastics. Imbagħad dawn il-microplastics se jintremmew f'kontenituri tal-ħġiġ. Inkunu nafu mir-ritratti u l-app u l-algoritmu li fiha, nkunu nafu x'tip ta' microplastics jinstabu f'liema bajjiet. Għax veru li ħanibdew b'żewġ bajjiet dis-sena biss, imma il-pjan huwa li għadha pitada di tintuża ma' iktar bajjiet f'Malta u għaliex li anke mal-Ewropa kollha. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġejja Sajd osservat li minn proġetti bħal dawn toħroġ l-informazzjoni u l-Gvern ikun jista' jifhem il-problemi li qed jaffaċċja dan is-settur tant kruċjali u jaġixxi aħjar. Minħat tiegħu s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet rimarka li permezz ta' din l-app il-baħar se jkun qed jiġi studjat biex jiġi żgurat li jinħolqu strateġiji adekwati li jħarsu l-baħar.